Il-Partit Nazzjonalista insista fuq it-tħassib tal-Maltin u l-Awċin kollha għad-deċiżjonijiet żbaljati li l-Gvern Laburista ilu jieħu għal dawn l-aħħar 9 snin fis-settur ambjentali. B'tal-aħħar ikun il-proġett ta' inċineratur fil-Matab, proġett li ġie approvat mill-Awtorità tal-Ippjanar b'7 voti kontra 2. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-kelliem għall-politika ambjentali Robert Kutajjar fakkar kif min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-ambjent verament għandu jkun tagħna lkoll. Jekk trid aktar sfreġġju ambjentali fis-snin u fix-xhur li ġejjin, allura ivvota Labour. Jekk inti trid u għandek tama u fiduċja li l-Partit Nazzjonalista jista' jagħtik lura nifs f'dak li għandu x'jaqsam l-ambjent għall kwalità tal-ħajja għax nemnu li l-ambjent jilgħab logħba importanti, allura għażla waħda għandek. Mhux bid-dritt li nigvernaw imma għandna l-obbligu illi nħarsu bis-serjetà għax tallimna għaliex irridu illi nagħmlu aħjar milli għamilna għax hekk jixraqlek int. Robert Kutajjar qal li l-Partit Nazzjonalista ilu diversi snin jgħid li l-proġett tal-inċineratur li se jagħmel il-Gvern ta' Roberta Bela u vvizzjat u ilu hekk mill-bidunet. Fost l-oħrajn nota kif il-Gvern irid li tittieħed kważi d-doppju tal-art milli verament hemm bżonn u dan se jwassal għal erda ta' aktar art agrikola. Barra minn hekk hemm persuna involuta fil-proġett li għandu konflitt qawwi ta' interess. Fid-dawl ta' dan kollu, il-kellim tal-Partit Nazzjonalista staqsa lil min qed jaġevola l-Gvern la darba baqa' jinsisti li jagħmel dan il-proġett. Dan aktar u aktar meta wara 9 snin jinjora l-isfidi ambjentali, issa Roberta Bela u sħabu qed jirrealizzaw li hemm bżonn isir xi ħaġa, tant li bdew isemmu lil dan is-settur. Il-konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata wkoll mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Kunsilli Lokali Karl Guder li faħħar l-impenn tal-Kunsilli tal-Madwar li għamlu pressjoni għas-sens komun għax fil-waqt li l-Gvern għamel minn kollox biex jipprova jkissirhom, il-Partit Nazzjonalista jemmen li l-Kunsilli għandhom rwol importanti anke biex iħarsu l-ambjent. Ilna ngħiduha aħna l-partit li minn dejjem hemm minna fil-Kunsilli Lokali, nibqgħu nemnu fil-Kunsilli Lokali, jien ngħid nibqgħu nemnu fihom iktar issa għax illum qed naraw ir-riżultat tad-deċiżjonijiet ħżiena li ħal-Gvern fejn jagħmel minn kollox biex kisser l-Kunsill Lokali. Aħna nemnu illi kemm fuq bażi lokali imma anki fuq bażi nazzjonali l-Kunsilli Lokali tagħna jistgħu jaqgħdu dmir tajjeb ħafna, imma dan rridu nagħmluh billi nsaħħuhom. Karl Guder insista biex fid-deċiżjonijiet li jittieħdu jirbħu s-sens komun u l-loġika u mhux l-interessi tal-ftit. Minnaħa tiegħu l-kandidat tal-elezzjoni ġenerali li ġejja, James Aaron Ellul, innota b'dispjaċir kif il-Gvern Laburista lanqas biss ikkonsulta mal-bdiewa dwar dan il-proġett tal-inċineratur li issa ġie approvat, minkejja li bit-teħid ta' artom dawn effettivament tkun qed titteħdilhom il-ħobża ta' kuljum. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista għandu politika minsuġa fuq viżjoni, tant li ta' spiss qed jippreżenta il-proposti tiegħu biex juri li hu l-Gvern alternattiv li għandu bżonn pajjiżna. Politika tal-Partit Nazzjonalista hija minsuġa fuq viżjoni li wara kollox nimplementaw u nsaħħu l-ambjent ta' pajjiżna. U għalhekk anki mill-oppożizzjoni qed noffru l-idejat tagħna u kif ukoll qed nagħtu l-idea li aħna nistgħu nkunu gvern tas-sew alternattiv anki fa' aspetti ambjentali. Fost l-oħrajn ufakkar kif gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech jara li l-ambjent jingħata l-importanza li jistħoqlu bi proġetti bħall-installazzjoni ta' pannelli fuq il-bjut tal-iskejjel.